Il-ħamis filgħaxija 3 timijiet tal-futbol lokali naqxu isimhom fl-istorja. Dan hekk kif Hibernians FC, Hamrun Spartans u Gżira United għaddew għat-tielet round tal-UEFA Europa Conference League. Din hija l-ewwel darba li 3 timijiet Maltin għaddew f'daqqa għal dan ir-round. Hibernians temmew il-logħba tagħhom fl-Estonja f'parità ta' 1-1 filwaqt il-Gżira rebħu fis-Serbja wara qoti tal-penalties. F'Malta fil-Ground ċentinarju f'Taqali, il-Hamrun Spartans rebħu fuq tim mill-Bosnia Herzegovina biskor ta' 1-0. Tkellimna mal-manager tat-tim tal-Hibernians FC Jez Montabela li qal li din hija t-tieni sena konsekuttiva li t-tim tal-Hibs ikkwalifika għat-tielet round ta' dan il-lig. Bieraħ kienet ġurnata storika għall-klabb tagħna. Fl-opinjoni tiegħi kienet tajjeb ħafna waqt il-logħba. Naħseb li kien ħaqna wkoll morru fil-vantaġġ, però l-plejers għammew sod, skurjajna l-gowl, sfortunatament lajna l-gowl mill-ewwel. Naħseb kollox ma kollox kienet kwalifikazzjoni meritata. Charlon Paċ li huwa l-President ta' Gżira United stqar li huwa evidenti mit-tielet logħbiet li ntlabu li sar progress, tant li t-timijiet Maltin mhux biss qed ikollhom logħb interessanti imma saħansitra qed jirbħu. Xi ħaġa oħra fl-istorja tal-klabb li erbaħna tim rinomat bħal Radinski. Apparti finanzjarjament, għax il-klabb tgħinu finanzjarjament, naħseb huwa boost tal-players, boost tal-technical staff, boost tal-lina li is-sagrifiċċji li qed isiru qed juru l-frott tagħhom fil-logħbiet u l-kompetizzjonijiet Ewropej. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-klabb ta' Hamrun Spartans Marcel Bonnici ikkummenta li din ir-rebħa hija xhieda oħra tal-logħb tajjeb li kapaċi jagħti dan il-klabb tal-futbol. Li tgħaddi għat-tielet round ukoll ifisser prestiġju għall-klabb. Bħalma huwa onur ukoll għall-futbol Malti l-fatt li għaddew magħna Gżira u Hibernians. Dak jolli anke l-immaġini tal-futbol Malti fajnen il-pubbliku Malti. Dan l-istazzjon tkellem ukoll mal-ġurnalist sportiv Clinton Buħaġar li fisser is-sinifikat ta' dan il-jum storiku għal dawn il-klabs fix-xena tal-futbol f'pajjiżna. Dawn it-tlet timijiet ramaw skwadra b'saħħetha biżżejjed li mhux biss irnexxielhom grazzi għas-sapport amministrattiv li għandhom il-klabb tagħhom rispettiv li mhux biss jgħaddu għat-tielet round ta' din il-kompetizzjoni, però nemmen li anke għall-istaġun li ġej ħajkunu forza importanti fil-Kampjonat Premier Malti.